li bla sena u min jafkem rizoluzzjonijiet, wediet u ċelebrazzjonijiet. Ejjj, messa hija allura kollox għan normal u fil-fatt Infrastructure Malta tirritorna biex ittejjeb it-toroq tagħna. Illum insegu żewġ proġetti oħra li bħalissa għaddejjin. Triq il-Boqgħana, it-triq bejn l-Imtarfa, il-Mosta u l-Imġarr. U jiena se naġġornakom dwar il-bini ġdid ta' Triq Ħalluqa. Nibdew? Nibdew. Fil-jiem li għaddew Infrastructure Malta bdiet il-bini mill-ġdid ta' triq il-Boqgħana bejn l-Imtarfa, il-Mosta u l-Imġarr. Din it-triq hija importanti ħafna għal dawk li vjaġġaw lejn it-tramuntana tal-pajjiż u lejn Għawdex. Għal dawn l-aħħar snin ma kinitx għadha tlaħħaq mal-volum ta' persuni li vjaġġaw minnha. Ser isir eżattament f'dan il-proġett? Bħalissa it-triq għandha korsija waħda f'kull direzzjoni u korsija arroti f'direzzjoni waħda. Infrastructure Malta se tibnija mill-ġdid biex ikollha żewġ korsiji mill-Imtarfa lejn il-Mosta. Waħda fid-direzzjoni opposta u żewġ korsiji arroti. Jiġifieri ser jiżdiedu korsija arroti u oħra l-karozzi. Fl-istess waqt se jitranġaw iż-żewġ roundabouts tat-truf tat-triq, waħda fl-Imtarfa u l-oħra n-naħa tal-Mosta. Daw se jkollhom ukoll korsiji arroti. Fl-aħħar nett ser jinbena mill-ġdid il-pont ta' Whittle Lejja, Chadwick Lakes, li minn fuqu tgħaddi din it-triq. Fl-ewwel ġimgħa tas-sena beda l-bini mill-ġdid ta' Triq Ħalluqa li taqgħet Santu Luċija ma' Ħalluqa biswit il-ġnien Ċiniż. It-triq il-ġdida ser ikollha erba' korsiji u korsija ġdida arroti u l-bixi maqtu għalija mill-korsiji tal-karozza. B'hekk dawk li jivvjaġġaw bir-rota jew bil-mixi jkunu jistgħu jivvjaġġaw minn Raħal Ġdid ħal Tarxien u Santa Luċija lejn Ħalluqa u l-Gudja b'aktar komdità. Taħt it-triq ħajinbidlu ħafna kejbils ta' distribuzzjoni ta' servizz tal-ilma u telekomunikazzjoni sabiex jonqos ir-riskju li jkollhom ħsarat u triq ikollha terġa' tinqala. Se ser ukoll central strip ġdida bil-crash barriers u barbli tad-daw LED. Qed tinbena wkoll sistema ta' madwar 2 km pajpijiet għal ġbir tal-ilma tax-xita. Fl-aħħar nett se jsiru wkoll waqfiet għal karozzi tal-linja aktar sikuri u pedestrian crossings għal dawk li minn Santa Luċija jkunu jridu jaqsmu lill-ċimiter tal-Addolorata jew biex jaqbdu il-korsija tal-mixi u r-roti l-ġdida. U b'dak l-aġġornament aħna naslu fl-aħħar tal-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa. Għal aktar informazzjoni, qafsu jew subscribe jew like il-paġna ta' Infrastructure Malta. Niltaqgħu ġimgħa oħra.